F'pajjiż fejn kull ma jmur qed tissaħħaħ il-ġlieda kontra d-diskriminazzjoni fuq bażi ta' diżabilità jew ġeneru, hemm minoranza fis-soċjetà li qed tintesa' kontinwament, in-nisa b'diżabilità. Tantu hekk l-istudji li jistgħu jitfgħu dawl fuq is-sitwazzjoni tagħhom f'pajjiżna ma jeżistux. U għalhekk mhux biss hawn nuqqas ta' kuxjenza iżda wkoll nuqqas ta' għodda biex id-diffikultajiet tan-nisa b'diżabilità ikunu indirizzati b'mod dirett. Kienet il-President ta' Malta li f'seminar organizzat mill-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità saħqet li l-Malta Community Chest Fund lesta tiffinanzja riċerka tal-Università ta' Malta iffukata fuq dawn in-nisa. Fis-seminar bit-tema Nisa Inviżibbli fis-Soċjetà ltqajna ma' Vicky Gawci, mara b'diżabilità li hija l-kap tad-Dipartiment dwar l-Istudji dwar id-Diżabilità li fissret magħna kif l-ostakli mhux dejjem ikunu intenzjonati. Għajliet u nisa b'diżabilità huma overprotected mill-ġenituri, ħafna żjed milli huma l-ġuventur u l-irġiel b'diżabilità. U allura dan joħonqilhom dak li jistgħu jiżviluppaw fl-indipendenza tagħhom. Saħqet li dan iwassal biex inqas nisa b'diżabilità jkunu mħeġġa jkomplu bl-istudji tagħhom u għalhekk il-vulnerabilità tagħhom tkompli tikber, fosthom f'diffikultajiet akbar biex isibu x-xogħol u paga inqas minn dik tal-irġiel b'diżabilità. Gawci għamlet referenza għal miżuri tal-Gvern għal persuni b'diżabilità u għan-nisa. Iżda fakret li għalkemm jgħinu mhumiex dejjem biżżejjed għan-nisa b'diżabilità minħabba il-ġeneralità tagħhom. Wasal iż-żmien li nibdew nagħmlu distinzjoni bejn il-bżonnijiet tan-nisa u t-tfajliet b'diżabilità minn dawk tal-irġiel u l-ġuventur b'diżabilità. Naħseb għada tittieħed f'kull qasam mod ġenerali. U allura fejn fil-qasam tal-persuni li m'għandhomx diżabilità tittieħed ħafna iżjed l-attenzjoni tal-li nagħmlu distinzjoni għal bżonnijiet tal-mara. Naħseb fil-qasam ta' diżabilità rridu niffukaw. Kien propju dan l-iskop tas-seminar fejn anka Lorraine Spiteri, chairperson tal-MCWO, stqarret li fih dan il-gruppi ta' attivisti għad-drittijiet tan-nisa, in-nisa b'diżabilità mhumiex rappreżentati u ta' spiss jintessew. Filwaqt il-President tal-Kummissjoni għad-drittijiet ta' persuni b'diżabilità Oliver Scicluna saħaq illi biex is-soċjetà timxi l quddiem għandha ssir ħidma mhux biss bejn l-għaqdiet li huma konxji ta' dawn l-isfidi, iżda għandha tinħoloq diskussjoni nazzjonali.